Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien jgħid li b'Joseph Muscat Prim Ministru pajjiżna kien se jitlob bailout. Iżda issa li r-riżultati ekonomiċi qed juru mod ieħor, Busuttil irid li kulħadd jemmen li dan mhux bis-saħħa tal-gvern preżenti. U meta Joseph Muscat jiftaħar bl-andament ekonomiku, ikun qiegħed jiftaħar b'rix ħaddieħor. Simon Busuttil qal dan f'intervista fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista li fiha qal li jħossu gburi bl-aħħar 5 snin ta' tmexxija nazzjonalista. Perjodu li fih żdiedu l-kontijiet tal-enerġija u l-membri tal-Kabinett ħadu 500 euro żieda fil-ġimgħa. Jiena gburi bit-tajjeb kollu illi jagħmel il-Partit Nazzjonalista mhux biss fl-aħħar 5 snin li kien fl-amministrazzjoni. Fil-programm Simon Busuttil reġa' ddefenda każi fejn aġixxa differenti minn kif jgħid. Mistoqsi dwar il-każ ta' Francis Zammid Dimek li qed ikun akkużat bi qtil involontarju, Busuttil reġa' sostna li għalissa m'hemmx passi x'ittieħdu. Ir-raġuni li ta' mhix marbuta mal-fatt li Zammid Dimek kien direttur mhux eżekuttiv kumpanija fejn seħħ inċident traġiku. Francis Zammid Dimek mhuwiex Ministru. Mistoqsi dwar x'għandu xjuri għall-ewwel sentejn u nofs tiegħu fil-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil semma l-elezzjonijiet. Mela hemm riżultat elettorali diġà x'nuru. Riżultati elettorali li kienu t-telfa fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u t-telfa fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Fil-programm Busuttil qal ukoll li jrid ikun gvern alternattiv, iżda meta mistoqsi dwar il-proposti tiegħu qal biss hekk. Jien irid inħares il-qudiem għas-sentejn u nofs li baqa'. U f'dawn is-sentejn u nofs li baqa' jien irid inbiddel il-gvern.